Grazzi tal-li salvajtilna ħajjitna, kelli x-xorti niltaqa' miegħek illum u nfqajt nibki. Grazzi ta' kollox. Messaġġ fuq Facebook li Edwin Saliba bat lil Joseph Barbara. Edwin Saliba u Donna Caruana kienu involuti f'inċident bil-mutur li seħħ il-ħadd wara nofsinhar fi vjan il-Blue Grotto iż-Żurrieq. Joseph Barbara, gwardjan tal-ħabs, kien għaddej bil-karozza minn ħdejn il-mutur. Miegħu kellu lil bintu. Jirrakkonta li l-mutur ma kienx għaddej b'veloċità eċċessiva, iżda f'salt wieħed ħarġilhom van. Fajt il-van fin-nofs, it-tifla t-tilqota waqta u xinu tinżel mejja wkoll. Tifla ta' żgħar veri għandha 9 snin. U mort nara biss mill-ewwel u bdejt nara x'għandhom. Insibhom li mhux jieħdu nifs għax il-mutur daħal jisu feres bej il-van u l-gabina tal-van. Daħlu u ma kienu taħtaw, kienu maqbudin, nifs kienu ma tistaw xieħdu għax pressaw bid-daqqa. Bdiet ħirġa kimika li bdiet qattar fuq Edwin u Donna. Joseph ma setax jifhem x'kienet iżda fem li kellu jaġixxi. Jenda kelli batt il-motur, ma nafx kif arfajtu dal-motur, nexxila għandiltu u xbittu u ma ħarġu fil-ġemp. Il-mara kellu ġieħ kbir fida iżda l-ikbar problema deret li kienet ir-raġel. Kien qed jobżoq id-demm. Ipprova jqum bil-wief iżda Joseph ma ħallihx. Bdew jinġabru n-nies u kien hemm li Joseph telaq moħu mistrieħ li kienu qed jingħataw il-kura. Iżda l-għada fil-brejk tax-xogħol ma risibhom. Kif għatlu minnu ħafna biki, ħafna dan u beda jgħid u jirringrazzjani speċjalment. Diġek għana niformaw partijiet l-iskwadra fil-ħabs, minn gwardjani tal-ħabs formata Special Response Team. Rridu nektjaw malajr, kemm jista' jkun, u mandu mhux għandna apposta, trenjati apposta. Klim Joseph jixed kemm it-taħriġ li jingħataw il-gwardjani tal-ħabs qed isarraf f'ġid għas-soċjetà ġenerali. Kif nagħmlu hawnhekk aħna. Kif hawnhekk ma naħsbux il-periklu li jkun hawn nibqgħu dieħlin, nibqgħu f'kolinkwa sitwazzjoni biex ngħinu dak li jkun.